L-inkjesta Vital Studi biċ-ċar kif il-pjan kien maħdum bit-silla u li kollox imur lura għall-2013. Dak iż-żmien il-Prim Ministru Joseph Muscat kien qabad lil John Dalli bħala konsulent tiegħu għas-settur tas-saħħa bl-inkjesta turi kif Dalli kien il-persuna li laqqa lil Xewkat Ali mal-Gvern Malti. Xewkat Ali kien l-investitur tal-Vitals u għalhekk staqsejna lil John Dalli jekk kienx verament hu li laqqa lil dan in-negozjant mal-ogħla esponenti tal-Gvern Malti. Inti konti li laqajthom jew le? Ara, jiena. Id-dinja tibqa' għaddejja. Però jiena nirrispondi fil-qort. Dinja tibqa' għaddejja ma l-isptarijiet qegħdin fiex qegħdin. Niġifieri ħanerġa' nsaqsik, inti konti li laqajt lil Xewkat u lill-Gvern ma kienx kemm brejja ngħidu hekk. Biex tinterpretawha ħażin bil-mod kif tafġu l-affarijiet intom. Le. Qed ngħidlek spjegali. Jiena ħanajt dik illi huwa għax nirrispondi l daw. John Dalli baqa' jgħidilna li se jwieġeb fil-qorti fil-waqt li kompli attakka lil dan l-istazzjon sempliċiment għaliex bdejna nagħmlu d-domandi. Ara, tkuntax tiffittani. Ma għandha fejn għandi nirrispondik, int minnin biex nirrispondik, skużi ta'. Int minnin biex jiena nirrispondik. Li tasiġi risposta. Jiena nirrispondik fil-qorti, għan nirrispondin, mux lilek. Li mux ħatkun qed tirrispondini fil-qorti, għalhekk qed insaqsik għandek iċ-ċans li tirrispondi hawnhekk. Dan fost l-appoġġ tal-Partitarji Laburisti.